Malta klassifikat bħala r-raba l-inqas pajjiż fost l-Istati Membri Ewropej b'żgħażagħ li ma jistudjawx u li ma jaħdmux. Jixed dan stħarriġ maħruġ mill-Eurostat hekk kif wara li fl-2018 kienu biss 10.1% taż-żgħażagħ Maltin bejn 20 u 34 sena li ma ħadmux u ma studjawx. Riżultat pożittiv ieħor għal pajjiżna hekk kif il-medja Ewropea hija ta' 16.5% jew wieħed minn kull 6 żagħżugħ u żagħżugħa. L-inqas rata ta' żgħażagħ li ma jaħdmux u ma jistudjawx fl-Ewropa kienet biss ta' 8% fl-Iżvezja. Wara jak klassifikat l-Olanda b'8.4%, issegwija fit-tielet post hemm il-Lussemburgu b'9.9%. Intant l-ogħla rata ta' żgħażagħ li ma ħadmux u ma studjawx fl-2018 kisbet l-Italja b'28.9%. Il-Greċja klassifikat it-tieni f'dan l-istħarriġ b'26.8%. Ta' min jinnota kif dawn iż-żewġ stati membri iktar minn kwarta żgħażagħ bejn l-20 u 34 sena ma jaħdmux u ma jistudjawx. Dan l-istħarriġ juri diskrepanza wkoll bejn l-irġiel u n-nisa minn madwar l-Ewropa kollha hekk kif fl-2018 b'kollox 20.9% tan-nisa ma ħadmux u ma studjawx meta mqabbel ma biss 12.2% tal-irġiel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.